Tajna nixtieq turina kemm kont kapaċi billi ħantuk tikkummenta l-logħba ta' Olli e Benji. Ħatara hemmhekk u ħatajdilna l-azzjonijiet kollha li ħatara qudiem għajnejk, x'taħseb? Neprova. Immorru? Ir-rivali ta' Olli nsejx kien jismu huma. Ma hawnhekk hawn tlaqna. Mark Warner. Mark Warner Gowler. Tlaqna li. U b'daw klajnin Zoro, Mike Turner fil-lasta jipprova jikkontrolla l-ballun Olli l-Ġappuniż plejer ta' fama internazzjonali jagħmel ravoxxata. Il-ballun għadu fl-arja, daqqa ta' ravoxxata straordinarja. Mike Turner minn għal-ora tal-lasta jidher li ħajsalva l-ballun għadu qed itir jinsab fil-arja, l-ballun għadu ġej. Jidher li Mike Turner se jilqad għal il-ballun tkun moment mill-aktar maġiku f'din l-istorja ta' din il-logħba. Ġappun b'ċans kbir li għadu għal-finali tat-tazza tad-dinja l-ewwel darba. Mike Turner qed iħares il-ballun dik id-missiba li tisirek ir-referi fadallu ftit sekondi qabel isaffar. U jaf ikun moment inkredibbli jekk dan il-ballun ma jitħax li ilu sija u nofs biex jasal. Il-ballun imur! Il-ballun imur! Naħseb l-ħagġa tista' tikkummenta l-Olli e Benji. Ejja, titlet il-gow! Jidher li il-ballun qabbesen! Saffa. Għadu għetti kaxkalli. Jibsa, kienet. Naħseb għadha minn iktar affarijiet ibsin biex Di mhux ċajta ta' di 30 sekonda azzjoni għal kemm ħadet lek kumment. Tifhem li kienu jaqsmu l-ground ġiri ħadet 3 episodi biex jibsa. Dak il-gow jello għadda barra rajtu wara 6 snin. Jekk għandi 6 snin biex nara dak il-gow.